You're everlasting, you never change. Your love is strong, yes, it remains. Yesterday, today, the same. You're everlasting. Spiss nitkellmu fuq il-ħarsien tal-ambjent li jeħtieġ li nħarsu l-ambjent ta' madwarna nibżgħu għalih u bir-raġun għax la rridu ngħixu fih. Jeħtieġ li kulħadd jagħmel id-dover tiegħu li jibża l-ambjent. Meta ngħidu hekk ħafna drabi nkunu qed infissru l-ambjent naturali, l-ambjent fiżiku li fih ngħixu, ma dan mhux biżżejjed. Għax ħadd ma jgħix waħdu fl-ambjent, aħna ngħixu flimkien. Allura hemm bżonn ukoll illi nħarsu l-ambjent soċjali. U għalhekk student il-Polo ħanitkellem ftit miegħu biex nieħdu każ partikulari ta' ambjent huwa l-ambjent tal-post tax-xogħol. Huwa importanti li l-ambjent fiżiku sabiħ, il-post fejn taħdem, inti taħdem f'uffiċċju, ikun imdawwal, ikun hemm xi pjanta, iżżejnu b'tali mod li tħossok komdu fih. Imma inutli li ikollok id-daw tax-xemx meta mbagħad bejn il-ħaddiema ħlif dlam u dwejjaq ma joħroġ. Allura rrid ikollna tnejn. Kif taħsibha dwar dan? Jiena naħseb l-ambjent huwa ħafna importanti fir-rigward tagħna u naħseb anke ta' kulħadd għax l-iktar ħin kważi ħafna mill-ħin li tqatti tal-ħajja hija fuq ix-xogħol. Allura jekk inti ma jkollokx l-ambjent kif suppost ma sa tagħmel la xogħol tajjeb u ħa tagħmel ukoll ħsara l ħadd ieħor li jkun qiegħed jaħdem miegħek. Allura di importanti li tittoħodha bħala priorità. Qed nitkellmu fuq l-ambjent fiżiku. Importanti wkoll li jkollok fejn tkun l-uffiċċju tiegħek ikollok id-dawl ħa taħseb. Xogħol jiena huwa ħafna mod kreattiv tikkrea. Allura bil-forsi li tikollok ambjent tajjeb li inti tħossok komdu fih. Jien mhux qiegħed waħdi, qegħdin tim tlieta. Allura tkun hemm l-armonija bejnietna ma nqisux ukoll biss li aħna ħaddiema biss, aħna ħbieb ukoll. Allura hemmhekk fejn tidħol naf għajnuna oħra tkun tista' tagħtiha wkoll. Din importanti fil-fatt li aħna nużaw biex nirreferu għal dak li naħdmu magħhom ngħidu l-kollegi. Ekki. Mhu sabiħu kieku tajt għal minnu sieħbi. Ekki. Jew sieħbi li huwa wkoll il-ħabib tiegħi. X'ħasra meta wieħed jgħid xi dwejja għada xogħol. U iktar ħasra meta id-dwejja ikun ġej. Għaliex m'hemmx dik l-armonija li semmejt int mal-ħaddiema sħabu. Ma jkun hemm konflitt u wieħed kontra l-ieħor. Jekk ikun hemm din l-armonija, jekk dawk jkunu veru sħabek u ħbib tiegħek, inti tibda tieħu gost mur għax-xogħol għax ħadd iltaqa' ma' dawk illi huma ħbieb u ma' dawk li tieħu pjaċir tarhom u tgħix magħhom. Il-Vanġelu ta' għada fuq hekk għaliex Ġesu qed jgħidilna intom il-melħ tal-art, intom id-dawl tad-dinja. Intom tridu tagħtuha toma il-ħajja, intom tridu ddawluha il-ħajja. Jiena naħseb illi qed jitkellem dwar kif sa noħolqu ambjent soċjali sabiħ. B'tali mod illi dawk ta' madwarna nagħmluhom ħajjithom sabiħa u huma jkunu feliċi, jkunu kuntenti li qed jgħixu hekk. Kemm jiddependi minni. Jiena fejn inkun aħna qbadna x-xogħol tista' tgħid il-familja. Kull fejn inkun, jiena kull fejn inkun nista' nġib il-ferħ u nista' nġib id-dwejja. Jiddependi kif inġib ruħi. Issa Ġesu qed jgħidilna, inti ferħ trid iġġib, intom l-insar għandkom id-dover li tkunu melħ tal-art li tagħtu t-toma l-kull fejn tkunu u ddawlu l-ambjent fejn tkunu. Fuq il-post tax-xogħol tista' tagħtina xi ħjielek inti personalment li int nisrani x'tagħmel biex tkun melħ tal-art fuq il-post tax-xogħol u dawl tad-dinja ddawwa l-ambjent ta' fejn taħdem. Aħna biex ngħidlek eżattament ix-xogħol huwa importanti, però mhux dak daqshekk importanti. Importanti hija l-ħbiberija tagħna illi jekk kien hemm xi problema li jinnaf jiġi jiftaħ qalbek miegħu. Inti lest li tgħinu da biex hu jqisek li inti ħabib
mhux biss kif qed ngħidu kollega tax-xogħol. Jiena insertajt minn daw it-tlieta l-ikbar wieħed. Allura jqisuni jisni mhux il-papa, imma jqisuni jkun hemm xi diffikultà jieħdu l-parir tax-xieħ speċi biex ngħidu. U vera nħossni hekk, li nkun qed nara għandi wieħed żagħżugħ miegħi jaħdem miegħi jien, kważi saret hija drabi meta jkun irid jagħmel xi ħaġa jsaqsi lili. U jiena bil-parir forsi li ntieħ xi esperjenza l-għandi, inkun nista' qiegħed ngħin. U da lilu tgħinu ħafna. Allura dejjem l-armonija li hemm bejnietna tikber bekk. Anka kif iġġib ruħek, mhux hekk, jiġifieri dina semmejt punt ħafna interessanti u tajjeb għax dana għandu rasu mistrieħa illi sa jsib spalla fuq min iserraħ meta jkollu bżonn, allura jiġib il-kuraġġ għax-xogħol. Imma anke kif iġġib ruħek mal-ħaddiema dik il-ħlewwa, dik il-ġentilezza, isma' wieħed tista' titolbu l-istess ħaġa. Tista' tgħidlu għamel din u tista' tgħidlu nagħmluha sieħbi. Iktar jagħmilha bil-qalb milli tikmandah. Kemm ħaġa sabiħa wkoll li tkunu isek it-tliet daqs m'hemmx minnu fuq qegħdin l-istess ħaġa, l-istess livell, għax xi midaqqiet il-bniedem mingħajr ma jrid meta jkollu ċertu jinnaf jippretendi li għandu kariga u hekk jippretendi li jikmanda. Hekk jista' jkun ma teżistix dik il-ħaġa li tikmanda. Għal-lavori inti tkun skont l-organizzazzjoni fuqu. Eżatt. Imma m'hemmx għalfejn noqgħod nori għall-ħin kollu. Nori għall-ħin kollu. Jekk inkunu vera ħbieb u sħab li nagħmlu l-affarijiet flimkien biex nilħqu lan li għalih qed naħdmu, wieħed jħossu aħjar. U b'garanzija ħajkollok xogħol aħjar żgur hekk, jekk ikun hemm dilaqda bejnietkom, ix-xogħol ħajkun tajjeb żgur. Qed tara kif nistgħu nibdluh l-ambjent ta' madwarna, nistgħu nagħmlu hekk, għandna nagħmlu hekk fuq ix-xogħol, għandna nagħmlu hekk fil-familja, għandna nagħmlu hekk fejn ngħixu fit-triq. Jiena bħala nisrani nista' nkun melħ tal-art u dawl tad-dinja. Li min iħabba ta' miegħi sa nofrilu ħajja sabiħa għax sa nkun ġentili miegħu. Mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom il-melħ tal-art. Imma jekk il-melħ jaqta' biex jerġa' jieħu t-toma, ma jibqa' tajjeb għal xejn iżjed ħlief biex jintrema barra u jintrifes min-nies. Intom id-dawl tad-dinja. Belt li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba, anqas ma jixelu l-musbieħ u jqeduh taħt is-sieħ iżda fuq l-imnara u hekk idawwa lil kull min ikun fid-dar. Hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil Missierkom li hu fis-smawiet.